Jiena Paul Portelli, hawnhekk ninsabu fl-għalieq tiegħi ġewwa tar-Rożarju, limiti tar-Rabat. Jien f'dan ix-xogħol minn meta kont żgħir, kont nqum kmieni niftakar ngħin lill-missieri. Imbagħad meta kelli 18-il sena mort naħdem u wara 18-il sena xogħol ġo Lukanda erġajt spiċċajt hawnhekk. Issa ilni 12-il sena full-time farmer u dan ix-xogħol jogħġobni ħafna. Hawnhekk jiena nkabbar diversi prodotti varji, eżempju karotti, patata u frawli l-aktar. U meta tiżra tlaħħaq ix-xogħol, tlaħħaq il-wiċċ, taħslu fejn hemm bżonn tippakjaħ u nieħduh il-pitkalija. Meta tieħdu l-pitkalija hemmhekk jinbigħ bis-suq li jkun. Ovvjament inti jkollok ċertu rekords f'moħħok ta' temperaturi meta n-nies l-iktar li jitolbu t-tali oġġett, it-tali prodott u mhux it-tali prodott, dawk kollha ġibhom l-esperjenza matul iż-żmien, missa ġibhom millum għal għada, qed tifhem? U dejjem tara u tfittex xiriet il-konsumatur. L-affarijiet jinbidlu kważi kull sena minn żmien għal żmien għax il-konsumatur dejjem jinbidel, illum għandna konsumatur fejn m'għandux ċans, allura kemm jista' jkun inti tittamelu l-ħajja faċli, il-pestiċidi ħafna nies u konsumaturi jgħidulek għax ta' Malta kollu bex. Jiena nixtieq nistedinhom u ngħidilhom illi aħna meta dbiex bħal meta inti timrat u jkollok mur għand it-tabib għal xejn ħadd mu sajbiex. Biżżejjed ngħidilkom pereżempju bod bex ta' litru 150-120 euro, jekk il-bidwi dak, kull bidwi jipprova jevitaħ, però kultant ma tistax. U biex nkun qedtilkom ukoll, mhux tqum filgħodu tgħid illum ħanbex. Le, jekk jiena mort fil-prodott tiegħi u rajt werqam taqba, dort l-għalqa kollha u forsi rajt 6-7 werqiet, jiena naħdulhom ritratt jew timmonitorjhom b'xi ħaġa, timmarkhom. Tmur l-għada u tgħid tara minn 6 ġew 7, jew tmur terġa' l-bidada u meta jkollok infestazzjoni tmur biex, forsi l-mart jgħaddi waħdu jew forsi ma tużax biex daqshekk qawwi. Issa jien ngħidu fl-aħħar mill-aħħar ikollok dbiex. Meta jkollok dbiex, aħna morna courses kemm kif dbiex. L-importanti li tħalli żmien li tgħidlek fuq it-tikketta biex taqta' għall-konsumatur u huwa safe. X'nixtieq fil-futur? Nixtieq li aħna l-bdiewa bħala individwi kulħadd jagħti semu bi prodotti ta' kwalità, ħalli nirbħu l-fiduċja tal-konsumatur u lill-konsumatur nistiednu biex jiġi u jara fl-għalieq tagħna kif inkabru, nibdew mill-iskejjel, tfal tal-iskejjel biex jaraw il-prodott jikber u kif jinqata' u ħalli eżatt ikunu jafu x'qed jieklu u minn fejn hu ġej.